Fl-aħħar aġġornament ekonomiku tiegħu tal-ekonomija Maltija, il-Bank Ċentrali ta' Malta qal li r-rata ta' tkabbir annwali fl-attività kummerċjali matul Novembru baqgħet relattivament l-istess fuq ix-xahar ta' qabel u kienet f'livell qrib il-medja storika. Qal li l-indiċi tal-bank dwar l-inċertezza politika ekonomika, indikatur li kejjel l-inċertezza politika ekonomika, naqas iżda baqa' f'livell ogħla mill-medja storika. Żied jgħid l-indikatur tas sentiment ekonomiku kif ukoll l-indikatur tal-aspettattivi dwar l-impjiegi ippubblikati mill-Kummissjoni Ewropea naqsu mix-xahar ta' qabel, iżda baqgħu ogħla mill-medja storika. F'Ottubru l-produzzjoni industrijali naqset fil-waqt li tkabbir annwali fil-kummerċ bl-imnut baqa' l-istess. Fl-istess waqt f'Settembru l-produzzjoni tas-servizzi reġgħet irreġistrat tnaqqis u bekk estendiet din ix-xejra li ilha għaddejja sa minn frar li għadda. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali osservaw ukoll li r-rata tal-qgħad żdiedet marġinalment tal-livell ta' 3.1% meta mqabbla max-xahar ta' qabel, iżda nnotaw ukoll li din baqgħet baxxa minn perspettiva storika. F'Ottubru l-permessi għal binijiet residenzjali żdiedu fuq l-istess xahar sena ilu. Ħareġ ukoll li f'Novembru l-att ta' konvenji għal binijiet residenzjali kif ukoll dak tal-kuntratti ta' beħ żdiedu fuq is-sena ta' qabel. Minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħareġ li f'Novembru l-att ta' kuntratti ta' beħ ta' proprjetajiet residenzjali kien jammonta għal 1083 li juri żieda ta' 8.4% meta mqabbel ma' dawk irreġistrati f'Novembru 2024. B'kollox il-valur ta' dawn il-kuntratti laħaq 321.5 miljun euro, żieda ta' 4.5% meta mqabbel mal-valur irreġistrat. Ir-rata annwali tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi armonizzati tal-prezzijiet għal konsumatur kienet fil-livell ta' 2.5%, rata li ma nbidlitx mix-xahar ta' qabel. Spjega li din ir-rata li teskludi l-prezzijiet tal-enerġija u l-ikel kienet ukoll fil-livell ta' 2.5%. Żied jgħid li żewġ rati tal-inflazzjoni qabżu dawk fiż-żona tal-ewro. Skont l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut, l-inflazzjoni kienet fil-livell ta' 2.6% f'Novembru. Dwar il-qagħda finanzjarja tal-Gvern, il-Bank Ċentrali qal li f'Ottubru il-Fond Konsolidat irreġistra żieda fid-deficit meta mqabbel ma' dak irreġistrat sena qabel. Dan minħabba żieda qawwija fl-infiq tal-Gvern li qabżet iż-żieda fid-dħul tal-Gvern.